نتجنن. Mobile hemmhekk il-dan jistgħu jużaw il-ħin. Michael. Ammor, sal-istennina nistenna. Konnet nistennew li jinqara il-messaġġ ta' Lusija tiegħu l-Papa l-President tar-Repubblika imma ma nistgħux insibu t-test, jiġifieri nispera li qabel il-barka tal-aħħar insibuh nkunu nistgħu naqrawh. Għandna wkoll mikrofon li jaħdem u sinjal tajjeb li nistgħu nkomplu wkoll. Wara dan il-mument ta' silenzju li fih kellna ċans naħsbu fid-dnubietna ejjew nitolbu maħfra l-Alla. Nistqar l-Alla bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijiet tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġu l-Qaddissin kollha.
nitolbu. U Alla jitqassam kollox biħsieb tal-aġeb. Nitolbu li tiba tiegħek għal-art twelidna. U ċittadin bil-għaċ u bil-ġuħ, saħħithom bdiet tħallihom. Għajtu lil mulej fl-im tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom huwa ħelishom. Ngħidu flimkien roddu ħajr lil mulej għax għal dejjem it-tim tiegħu. U qabbadhom it-triq it-tajba biex imorru f'belt fejn jagħmlu F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: hemm raġel għani porpra l-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruħu fid-batijiet ħoroġ fl-art l-imwiet refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lil Abram b'Lażru fi ħdanu. U Alla leħnu qallu: Missier Abram, ikollok ħniena minni u ibgħat lil Lażru ibil tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffili n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Ibni, qallu Abram, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċevih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed tbati. Barra minn dan, hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missier, ibgħatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa, ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abram: għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Le, Missier Abram, qallu dak, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jintmu. Iżda wieġbu Abram:
jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemnu. Il-kelma tal-mulej. I have the honor to read the message that His Holiness Pope Francis has sent to President of Malta for this special occasion. To Her Excellency Marie-Louise Colero Presca, President of Malta. On Malta's Independence Day, I send good wishes to Your Excellency and your fellow citizens, praying that our people in Malta will continue to promote the common good in solidarity with the most vulnerable members of society. I gladly invoke upon the nation the blessing of Almighty God. Francis, Pope. Eccellenza Presidente della Repubblica, onorevoli Prim Ministru, Ministri, membri parlamentari, membri tal-Ġudikatura, tal-Magistratura, a heartfelt welcome to our members of the Diplomatic Corps, persuni distinti. Aħna l-Maltin u l-Awċin bil-raġun niċċelebraw il-jum tal-indipendenza għaliex f'dan il-jum fl-1964 Malta twildet bħala stat sovran u indipendenti fiħdan il-komunità tal-ġnus. Kienet ħolma antika u temma ta' triq twila li kompliet isseħħ fis-snin ta' wara. Illum insellmu wkoll il-Maltin kollha li ħadmu biex Malta għalkemm ċkejkna ħafna ikollha leħen fost il-komunità tal-istati sovrana. Il-kelma indipendenza fiha nnifisha għandha l-preġju li tindika il-poter u l-ġurisdizzjoni awtonoma ta' stat, mingħajr intħil jew impożizzjoni minn stat jew poter ieħor. Tindika fi kliem ieħor il-ħelsien mill-ħakma kolonjali. Dan is-sens timplika u tindika proċess li għandu eruq fis-snin ta' qabel l-1964 u li kompla u jkompli wara. Mill-banda l-oħra l-kelma indipendenza għandha wkoll il-limiti tagħha. Iva l-istati sovrani huma indipendenti minn xulxin f'dak li hu sovranità u awtonomija tal-poter. Iżda huma wkoll interdipendenti. L-istati għandhom bżonn jaħdmu flimkien u fil-fatt jiddependu minn xulxin għal ġid taċ-ċittadini tagħhom. Wara traġedja taż-żewġ gwerer errieda li waħda minnhom intemmet 100 sena ilu fl-1918, l-Ewropa ħasset il-bżonn ta' struttura ekonomika u mbagħad politika li tassigurala il-paċi. Dan kien il-prinċipju bażiku li l-fondaturi tal-Unjoni Ewropea ħadnu u
u promovew fil-ħolma tagħhom li llum saret realtà. U ma fehmu li l-paċi trid tinbet fis-solidarjetà bejn in-nazzjonijiet. U ma fehmu wkoll li jekk kulħadd imur għal rasu naslu biex fl-aħħar mill-aħħar inkissru lil xulxin. Illum forsi iżjed minn qatt qabel għandna bżonn niftakru f'dawn il-prinċipji fondamentali. Is-sitwazzjoni preżenti ta' ħafna popolazzjonijiet fl-Ewropa u madwar id-dinja donna tagħti aktar valur lill-interess individwali u nazzjonali milli lill-interess komuni tal-familja tal-ġnus. Illum għandna bżonn il-vuċi profetika tas solidarjetà. Solidarjetà bejn l-istati differenti u bejn il-ġnus, solidarjetà fil-politika soċjali interna tal-istat u solidarjetà interġenerazzjonali, jiġifieri solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. Aħna l-Maltin minħabba ċokontana u fl-istess ħin minħabba il-pożizzjoni strateġika ta' pajjiżna minn dejjem femna u promovejna is-solidarjetà internazzjonali. F'dan il-mument tal-istorja ta' pajjiżna, il-Gvern Malti bir-raġun jappella għal prinċipju tas solidarjetà bejn il-pajjiżi sħabna fl-Unjoni Ewropea biex ikun hemm risposta adegwata u effikaċi għal fenomenu tal-immigrazzjoni. Meta l-peace jitqassam jeħfief, mentri il-kriżi fis-solidarjetà tgħeddet il-pedament li fuqu hija mibnija l-Unjoni Ewropea. Tgħeddet ukoll lill-istess soċjetà tal-ġnus. Aħna u nfakru fil-ħtieġa tas-solidarjetà, nifmu li qegħdin nimpenjaw ruħna li nuru solidarjetà ma' min qiegħed fi bżonn urġenti ta' għajnuna għaliex qiegħed jaħrab minn ambjent kiefer ta' disprezz vjolenti tad-dinjità tal-bniedem, qiegħed jaħrab minn destin aħrax ta' skjavitu u saħansitra tortura u mewt. Is-solidarjetà hija wkoll valur essenzjali fil-ħajja tas-soċjetà Maltija. Dan jiġduh kemm il-politika soċjali li ħaddan l-Istat Malti sa minn qabel l-indipendenza u li kompliet titwettaq mill-gvernijiet kollha mill-indipendenza l-hawn. Kif ukoll il-kooperazzjoni u l-għajnuna li l-Istat Malti dejjem wera u ta' lill-aġenti soċjali li jippromuovu ħidma soċjali li tiżgura il-ġid ta' kulħadd. Fost dawn hemm il-Knisja, pjoniera f'ħafna oqsma ta' ħidma soċjali. Iżda mhux biss. Illum għandna diversi inizjattivi sewja immexxija minn diversi gruppi fis-soċjetà li huma ispirati mill-ħtieġa u l-benefiċċji tas-solidarjetà. Il-Papa Franġisku fl-enċiklika Laudato Si ifakkarna li kollox u kulħadd huwa konness jew aħjar interkonness. Is-solidarjetà tiżgura li l-peace ta' wieħed jinqasam, kif ukoll jinqasam il-ġid li meta l-ekonomija tkun sejra tajjeb kif tassew hi, is-solidarjetà issir faċli. Iżda nifhmu wkoll li l-fqar dejjem magħna u li l-faqar ġdid jitlob minna lkoll risposti ġodda ta' solidarjetà. L-aħħar kelma tiegħi llum hija dik li tfakkar fil-ħtieġa urġenti ta' solidarjetà interġenerazzjonali, is-solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. Il-Papa Franġisku jisħaq
fuq il-ħtieġa ta' solidarjetà li ma tħares biss lejn l-effett immedjat tad-deċiżjonijiet li nieħdu, iżda wkoll tħares lejn l-effett li d-deċiżjonijiet tal-ġenerazzjoni tagħna se jkollhom fuq il-kwalità tal-ħajja tal-ġenerazzjonijiet futuri li għadhom ma twildux. Fost dawn id-deċiżjonijiet hemm dawk li affettwaw il-patrimonju ambjentali ta' pajjiżna, il-patrimonju kulturali, storiku, arkitettoniku u arkeoloġiku ta' din l-art ħelwa li tatna isimha. Kull deċiżjoni li nieħdu llum se taffettwa l-kwalità tal-ħajja tagħna iżda wkoll se taffettwa għal-ġid jew għad-deni il-kwalità tal-ħajja tal-ġenerazzjonijiet futuri. Magħhom ukoll għandna d-dover u l-opportunità nuru solidarjetà. Għalhekk fil-jum li fih niċċelebraw l-indipendenza tan-nazzjon tagħna, niftakru li dan il-pass ġab miegħu responsabilità kbira għalina bħala poplu. Ir-responsabilità li ngħixu is-solidarjetà ma' popli oħra, bejnietna l-Maltin u l-Awċin u ma' dawk li ser jiġu warajna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tjiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru f'idi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li jiem kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox li nbattunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġna. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddissin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħed wieħed intennu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxifli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxifli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodu lek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqruk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Remember, O Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Charles, our Bishop, and all the clergy. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-serf tiegħek. Ħina din għal-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mazza u Malla Marija, mar-Aru s-Saħħa San Ġużepp, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħru nsabħu Ġesu Kristu. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fiha, inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Te Deum laudamus. Eternum Patre, omnis terra veneratur. Tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamant. Pleni sunt celi et terra, maestatis gloriae Tuae. Te profetarum laudabili numerum. Te per orbem terrarum, sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verbum et unicum filium. Tu rex gloria Christe. Tu ad liberandum susceptus hominem, non ruisti virginis uterum. Tu ad exteram Dei nedes, in gloria Patris. Ergo quesumus tuis familis subveni, quos precioso sanguine vergetem missi.
nitolbu. Mulej inti tmana b'dan is-sagrament imqaddes fit-tjiba tiegħek agħtina dejjem l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Liberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mollu fil-paċi ta' Kristu.